Ma nistgħux inlaħqu mal-għoli tal-ħajja, l-għajnuna tal-175 mhux qed isservina. Din hija l-għajta tal-ħaddiem, l-għajta illi ilha tasalanna. Sostna dan il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella meta kienet jiġi intervistat waqt il-programm NetLive fejn sa illi skont ħarriġ imwettaq mill-Union stess xirja bażika ta' toiletry soġġetti tal-ħasil u ikel bin-nefqa li tlaħħaq il-135 € diġà żdiedet b'4 €. Għalhekk il-ħaddiema jgħidu maħniex inlaħqu mal-għoli tal-ħajja għaliex qed juri biċ-ċar fuq sempliċement xirja bażika ta' 135 € tajjeb li rridu ngħidu jekk tkun familja ta' 4 min tista' tgħix b'xirja ta' 135 fil-ġimgħa ta' ġifieri, ma dak il-175 biex tpaċi din iż-żieda biss trid 2.25 € oħra. U insista li dan huwa biss il-bażiku mingħajr ma kien inkluż ix-xiri ta' ħelu, luminati, alkoħol, tabak jew sansitra xiri ta' ħwejjeġ. Għalaqstant, Joseph Vella saħaq li meta wieħed jikkalkula l-prezzijiet fuq xirja ikel u prodotti tal-ħasil biss l-għajnuna tal-għolli tal-ħajja diġà mhux isservi. Għal kull 100 € li ħaton fuq, tajjeb, trid hemm żieda ta' 2.90 €. Kull 100 €, ġifieri qas il-175 qas fuq il-100 € ma jservuk. U insista li l-problema taż-żieda fil-prezzijiet mhux qed taffettwa biss lill-aktar vulnerabbli. Min qiegħed fuq il-paga medjana, tajjeb, u għandu 21,000 fis-sena, tajjeb, xorta waħda ħajħosshom, xorta waħda isib sitwazzjoni fejn l-għoli tal-ħajja mhix qed tirriflettilu s-sitwazzjoni tiegħu, u allura dejjem nibqa' nisħaq jiena. Tajjeb li niftakru fil-batut. Però biex inkunu qed nagħmlu ġustizzja mal-batut, irridu naraw li il-mekkaniżmu tal-kwola li qed nitilqu minnu huwa mekkaniżmu li qed jagħmel ġustizzja. Joseph Vella insista li l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern mhux biżżejjed u jekk ħajipponta illi jżida għandu ċertament iżida aktar. Filwaqt li saq illi l-inflazzjoni qed tolqot il-but ta' kulħadd. Ħafna minn nies ikollhom f'xi ħin isibu ruhom bil-qiegħda fuq il-mejda tal-kċina, id-dar, u jitkellmu fuq kif sa jikkontrollaw is-sitwazzjoni. U jien diġà naf li ħafna mill-ħaddiema għax nismagħhom jitkellmu għax ikellmuna, dan l-eżerċizzju jkunu qed jagħmluh. In-nies għalkemm mhumiex ekonomisti f'sens li gradwati fl-ekonomija, però il-but iħossuh. Jindunaw li m'għadhomx jistgħu jiffordjaw ċertu affarijiet. Il-kap eżekuttiv tal-UHM insista li ċekk tal-100 € żgur illi mhux biżżejjed biex jgħin liċ-ċittadin fir-rigward tal-għolli tal-ħajja.